Se nibqgħu il-partit tal-bidla, partit b'viżjoni ta' fejn irid jieħu lill-pajjiż, gvern li jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk. Fil-bidu tad-diskors tiegħu huwa nnota kif il-poplu dejjem jaf fejn jgħid ma' Gvern Laburista għaliex dak li jwiegħed iwettqu. Tul id-diskors Abela għamel referenza l-bosta aħbarijiet pożittivi għal pajjiżna tul din il-ġimgħa. Prominenti fost dawn kien hemm it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea li fih klassifikati lil Malta fl-ewwel post fost is-27 stat membru fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol. Qegħdin fuq quddiem net bħala pajjiż fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol. Twelidna bħala moviment tal-ħaddiema, twelidna bħala l-partit ta' min jaħdem u dak il-prinċipju irridu nżommuh dejjem quddiem għajnejna. Dan fl-istess waqt li l-Kummissjoni revediet it-tbassir ekonomiku ta' pajjiżna għat-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea brabta ma' tkabbir għal matul din is-sena u s-sena d-dieħla. Fil-każ ta' Malta fejn jidħol it-tbassir ekonomiku tafux qaltilna l-Kummissjoni li kellha tibdlu u kellha tibdlu tafu għaliex għax kellha ttejbu il-fuq. F'Marsa Xlokk il-Prim Ministru tkellem dwar kif fil-qasam tal-enerġija pajjiżna qiegħed ikun katalist. Dan attribwit għal fatt li pajjiżna igawdi minn fiduċja fost pajjiżi ġirien tant li fl-aħħar jiem ospita l-laqgħa tal-Med9. Frotta din il-laqgħa id-9 Ministri tal-Enerġija fil-Mediterran iffirmaw stqarrija konġunta bħala sinjal ta' impenn għall-Mediterran bħala ċentru ta' enerġija nadifa. B'reazzjoni għal dan kollu, Dr. Abela l-Ħadd irriafferma l-pożizzjoni ta' pajjiżna dik li se jkompli jkun katalist fir-reġjun tal-Mediterran f'dan il-qasam. Kelma waħda nagħtikom il-kelma tiegħi. Illi daqskemm il-Mediterran se jkun leader f'dan is-settur, Malta se tkun mexxejja f'dan is-settur bi proġetti innovattivi u ambizzjużi illi se nkunu qed nimbuttaw il-qudiem fix-xhur li ġejjin. Il-Prim Ministru tkellem dwar aktar aħbarijiet pożittivi fosthom dwar kif pajjiżna baqa' fl-ewwel post fejn jidħol ir-Rainbow Index, iżda spjega kif meta kien qed jattendi għall Kunsill tal-Ewropa mexxejja Ewropej innutaw is-suċċess ta' pajjiżna f'dan il-qasam. Huwa b'dan il-mod li l-Prim Ministru sqar li l-Gvern Laburista billi l-kisbiet isaħħuh u jżidulu l-aċċa l-aktar bidla fil-ġejjeni. Il-mexxej Laburista nota wkoll kif dan is-suċċess jattribwih fost l-oħrajn għal fiduċja li l-Gvern għandu fil-poplu Malti Wawċi. Konvint li se naslu għax dan jibqa' l-uniku moviment tal-idejat ġewwa pajjiżna, l-uniku moviment illi jtejjeb il-ħajja tal-familji. Grazzi tal-appoġġ tagħkom, grazzi tas-saħħa li tatuni.